Id-Deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Chris Fearn xejjen argumenti tal-Oppożizzjoni Nazzjonalista li jgħidu li l-Gvern ħallas għal xejn 400 miljun euro lil Stewart Healthcare u li m'għamel xejn biex jekk tħallsu xi flus li ma taw servizzi għalihom jirkuprom. Majna u qed nisimgħu minn naħa tal-Oppożizzjoni. Għax ma teħdux azzjoni kontra Stewart, għax ma teħdux azzjoni kontra Stewart biex tirkupraw xi flejjes lura. Aħna din qed nagħmluha. Qed nagħmluha l-bira spjega l-Ministru u ilna nagħmluha, ilna numru ta' xhur. Qed nagħmluha fil-forum illi huwa l-forum adattat għalija, li huwa l-forum tal-arbitraġġ internazzjonali. Hawnhekk id-Deputat Prim Ministru Chris Fearn fakkar kif l-ewwel fażi diġà ntrebħet mill-Gvern waqt li tenna kif ir-regoli ma jippermettux lil partijiet jiżvelaw x'qed isir fl-arbitraġġ. Chris Fearn tenna li l-Gvern qed jgħaddi l-messaġġ tiegħu b'saħħa quddiem l-arbitraġġ internazzjonali b'tim ta' avukati li qed jitmexxa mill-Avukat tal-Istat u hawn kellu messaġġ ċar. L-appell tiegħi huwa da, bil-min verament jgħid, jew min jgħid li verament għandu għal qalbu il-pajjiżna, ingħaqdu mal-Gvern, nissapportjaw lill-Gvern, nissapportjaw l-inizjattiva tagħna illi dal-arbitraġġ nagħmlu il-claims tagħna nagħmlu kawża tagħna. Għandna tim ta' avukati b'saħħtu ħafna u mixin. Jiġifieri min jgħid li l-Gvern mod jagħmel xejn, jew ma jafx jgħid jew qed jipprova jagħti stampa. F'kollegament fuq One Radio minn barra il-pajjiż fejn jinsab fuq xogħol tal-Gvern, id-Deputat Prim Ministru Chris Fearn fakkar li l-Gvern ilu li ħaq il-kontroll tal-istarijiet fid-deħ minn April. Ħansarraħ moħħ il-pazjenti għawċin ta' Karen Grek u anka servizzi ġewwa St. Louis. Il-ħaddiema li minn ma' Stewart fil-bidu ta' April, fil-5 ta' April ġew lura ġew issa mal-Gvern. U dawk il-kumpaniji, dawk il-kontratturi li jagħtu xi servizz l-isptarijiet ta' ta' Karen Grek u ta' St. Louis, il-sentenza tal-biera ma bidlet xejn minn da. Ġifieri aħna minn kif il-bieraħ ukoll kellu l-opportunità jispjega l-Prim Ministru, l-aħħar ġurnata ta' Stewart f'Malta kien fl-4 ta' April. Tana sar wara li aħna konna dik li ngħidu la step-in. Hawn Chris Fearn tkellem dwar il-ħlas għas-servizz u kif l-Oppożizzjoni kienet tajt li l-flus intefqu għal xejn. Id-Deputat Prim Ministru fakkar li dawk il-flus intefqu għal servizzi. U jiena niċċellenġa tal-Partit Nazzjonalista u l-kellima tiegħu. Jara l-budget ta' nhar it-tnejn il-budget mhux fil-bot. U jara jekk issa s-sena d-dieħla li m'hawnx Stewart, aħna s-sena nfojgħu le l-istess ammont bejn wieħed u ieħor fuq fis-servizz tas-saħħa f'Għawdex u f'Karen Grek u St. Louis. Ġifieri il-budget nhar it-tnejn ħajuri bl-abjad fuq l-iswed illi biex tagħti servizz tas-saħħa f'Għawdex, f'Karen Grek u St. Louis u servizz ta' kwalità se tonfoq il-20 tal-miljuni. Bħad-Deputat Prim Ministru waqt il-programm Ekstra fuq ix-Xandir Nazzjonali it-tnejn fil-għaxija, il-Ministru għall-Finanzi Clyde Caruana wkoll tkellem dwar l-ispin li qed tipprova tagħmel l-Oppożizzjoni. Biex imma wieġeb għal kwistjoni ta' din l-400 miljun. Għax dan qisu li f'daw l-isptarijiet matul daw l-aħħar snin ma ngħata l-ebda servizz. Jiġifieri jekk kienx Karen Grek, jekk kienx l-isptar ta' Għawdex, is-servizzi mhux kienu qegħdin jingħataw, issa kien iridu ngħidu isma' ma kellhom jingħataw aktar dak huwa argument ieħor, imma li qisu ntefqu 400 miljun u ntefqu għal xejn. Ma naħsibx li hekk l-istorja. It-tlieta il-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grek mar quddiem id-depo tal-Pulizija fil-Furjana flimkien mal-ex kap Adrian Delija u d-deputat tal-Establishment Carol Aquilina biex kompla jawweġ il-fatti u kompla jinsisti bis-somma ta' 400 miljun euro. Iżda f'istqarrija b'reazzjoni il-Gvern tenna li l-Oppożizzjoni qed tikdeb meta tajt li tħallsu 400 miljun euro lil Stewart Healthcare li tagħhom il-pajjiż ma ħaxej. Intqal li meta Stewart kienet qed tmexxi l-isptarijiet eluf ta' pazjenti Maltin u Għawċin ingħataw is-servizzi minn dawn l-isptarijiet u l-Gvern ħallas għalihom bħalma għadu iħallas illum li ilu xhur li ħa il-kontroll tagħhom. Il-Gvern tenna li l-Oppożizzjoni qed tikdeb ukoll meta tajt li l-Gvern mu jagħmel xejn biex jekk tħallset xi ħaġa li l-pajjiż ma ħax lura dak li ħallas għalih jiġi rkuprat. Il-Gvern Malti diġà għamel il-każ tiegħu f'arbitraġġ internazzjonali fejn qed jagħmel talbiet fl-interess ta' Malta. Flok politiku partiġjan għal-gallerija, il-Gvern jispera li jsib l-appoġġ tal-Oppożizzjoni fil-kawża li tiġġieled f'isem il-poplu Malti. Temmet tajt l-istqarrija mill-Gvern Malti.